Qudiem dik li sejjaħ kriżi tal-Vant Nofsan li bħalissa taħraq nar, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern Malti issa jkompli jgarantixxi stabbiltà, tmexxija soda u serħan il-moħħ. Fi stqarrija ministerjali fil-Parlament, id-Dr. Abela qal li kull sfida li sa tkun qed tiżviluppa fis-sigħat li ġejjin u l-Kabinett kollu sa jkunu qed jindirizzaw b'azzjoni immedjata u koordinata. Iddikjara li l-Gvern u fil-kontroll sħiħ tas-sitwazzjoni u mhux se jħalli xejn jeddet is-sigurtà ta' pajjiżna. Wieħed li l-Gvern sa jipproteġi l-għajxin u l-kwalità tal-ħajja tal-familji u negozji Maltin u Għawċin billi jkun it-tarka għalihom għall-impatti ekonomiċi. Ikunu x'ikunu ċirkostanzi għal Dr. Abela, il-garanzija ewlenija li pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha ħafna li tiflaħ għal kwalunkwe xokk li jista' jiġi fuqna. Hawnhekk semma l-esplużjoni fil-prezz taż-żejt. Qal li b'dak li qed iseħħ fil-Vant Nofsani minnu fih ġiet irreġistrata qabża ta' 10% fil-prezz taż-żejt li issa laħaq $82 l-barmil waqt li l-prezz tal-gass esploda l fuq minn 25% bħala medja. Innota wkoll l-iswi Ewropej ukoll ħadu daqqa l-isfel b'impatti rapportati fi Franza u l-Ġermanja. Dr. Abela qal li f'mument bħal dan ta' sfida oħra internazzjonali, pajjiżna jrid iwarrab il-partiġaniżmu u wassal messaġġ ta' waqfien mill-ġlied li jibqa' hemm. Wissa li jekk mhux se jsir hekk, mhux se jingħata ċans dialogu biex iseħħ u biex il-poplu Iranjan jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu biex jimxi l qudiem. Il-Prim Ministru Abela rimarka li f'mumenti bħal dawn ma jistax ma josservax kemm prezzjuża in-newtralità ta' pajjiżna. Għal dan il-Gvern qal is-sigurtà ta' pajjiżna qatt ma kienet u qatt ma sa tkun negozjabbli. Mal-pajjiżi li qatt ma kienu involuti f'dan il-konflitt fosthom l-Emirati Arab Magħquda u l-Qatar. Dr. Abela esprima s-solidarjetà u l-bżonn tat-taħdid sabiex il-partijiet konċernati jiġu flimkien u jirrenjaw id-dialogu l-paċi. Mal-appell għall paċi u l-ħarsien sħiħ tal-liġi internazzjonali, Dr. Abela ringrazzja lil ħaddiema tal-Gvern Malti għas-sostenn li qed jagħtu liċ-ċittadini Maltin. Sal-bieraħ fil-għaxija qal aktar minn 130 ċittadin Malti fir-reġjun talbu l-għajnuna tal-Gvern jew tal-ambaxxati u l-konsolati li għandha Malta biex jitilqu mill-postijiet affettwati. Fir-reazzjoni tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg innota li qed ngħixu mumenti ta' gravità kbira u f'sitwazzjoni ta' tħassib serju li titlob serjetà u responsabilità kollettiva. Wera l-fema li f'mumenti bħal dawn pajjiżna jrid jibqa' sod fil-prinċipji tiegħu ta' forza, ta' paċi u ta' pajjiż li imbotta rispett lejn id-dritt internazzjonali u d-diplomazija. Għalli bi spirtu ta' għaqda u ta' responsabilità l-Oppożizzjoni tinsab lesta u determinata li taħdem mal-Gvern fl-interess nazzjonali biex l-interessi ta' pajjiżna jiġu mħarsa. Appella l-għaqda nazzjonali u qal li f'dan il-mument m'hemmx lokal partiġaniżmu. Stqar li s-sigurtà taċ-ċittadini tagħna trid tibqa' l-ogħla priorità nazzjonali.